4, 3, 2, 1. Hallelujah! Gloria lil mulej! Nilqawkom eżist YouTube, eżist telespettaturi ta' Facebook, għal-messaċ għal-lejla minn ġewwa River of Love, da' kollha li tisseguna l-lejla. Inħeġġukom biex intom tiġu tindaqgħu magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' sitt fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd filgħodu fl-10. Mela, kulħadd jaqbad il-Bibja f'idejh u jgħid wara din il-kelma talla, hija kelma qaddisa, hija kelma eterna. Jina les għal-kelma tiegħek Abba Missier. U naf li għad iktar ma reġa' nkun l-istess iktar. Spiritu Santu illuminani u għatini r-revelazzjoni ta' din il-kelma qaddisa u glorjuża u grazzi li tfejjaqni, teħlisni u tbarikni biex insir nixbaħ dejjem iktar il-Sidi Ġesu Kristu f'isem Ġesu ta' Nazaret. Amen. Halleluja. Morru fi ktib ta' Efesin kapitlu 3 malajr. Efesin kapitlu 3. Kemm minnkom ġil rajtu li l-Alla jiġri? Qatt ma rajtu? Taf li fil-Bibja hemm passaġġ jgħid fejn Alla ġera? Issa mmorru għalih minn ftit ieħor. Morru fi ktib ta' Efesin kapitlu 3. Dal-aħħar il-kelma, mhux dal-aħħar ta' kemm il-darba semmejta jiena. Dal-aħħar kelli ħafna f'qalbi il-kelma revelazzjoni. U jiena bħalma qed nipridka kull nhar ta' erba' bħalissa fuq ir-revelazzjoni tal-kelma talla. Il-Kristjaneżmu huwa revelazzjoni. U da kollu li tirċivi nant il-mulej, tirċivih b'revelazzjoni. Illum nixtieq nitkellem fuq ir-revelazzjoni tal-imħabba tal-Missier. Ħanerġa' ngħidilkom, ir-revelazzjoni tal-imħabba tal-Missier. Eżis aħwa jekk m'għandek ġdin, m'għandek xejn. Il-Kristjaneżmu tiegħek għadu laqqas beda. Tista' tkun taf il-Grieg u tkun taf il-Ħibru. U naf li użajta ta' spiss dik il-frażi imma vera. Imma eżis aħwa kollox fis-saltna talla jħollu jorbot fuq l-imħabba tal-Missier. U inti u jiena il-missjoni tiegħi fuq din l-art huwa li nsir naf l-imħabba tal-Missier. Number 1, xi ħaġa li kull Kristjan għandu jkun jaf biha u mhux biss taf biha, imma tkun taf verament din ir-realtà. Ġesu ġie biex jirrevelalna l-imħabba tal-Missier. Ġesu ġie biex jirrevelalna l-imħabba tal-Missier. Morru f'Efesin 3, ħanibda naqra minn vers 14. Din il-ġimgħa semmejna Efesin kapitlu 1 minn vers 15-23. Ħanaqraw di flimkien. Jiena ninżel arkubtejja qudiem il-Missier. Da qed jitkellem Pawlu u qed jitkellem lill-Kristjani ġewwa Efesu. Li minna tieħu s-sisima kull familja fis-sema u fl-art. Pawlu kien jitkellem ftit qabel kif Alla għamel il-Lut u l-ġentili persuna ġdida fi Kristu. Biskont l-għana tal-glorja tiegħu, skont l-għana, skont ir-rikkezza tal-glorja tiegħu, jagħtikom li bil-qawwa tiegħu permezz tal-Ispirtu tiegħu tissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa. Nissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa. Hija talba ta' Pawlu f'Efesin 1, 3, Filippin, Kolossin li jiena u inti nissaħħu nikbru, nimmaturaw fil-persuna ġdida fi Kristu. U li Kristu jammar f'qalbkom permezz għal-fidi biex tnislu l-eruq ta'kom fl-imħabba. U fuqha tibnu ħajjitkom. Għamlu la underline vers 17. Efesin 3, vers 17. Fuqa u li Kristu jammar f'qalbkom permezz tal-fidi u tniżlu l-eruq ta'kom, kulħadd jgħid l-eruq. Fl-imħabba u fuq din l-imħabba tal-Missier tibni ħajtek. Għax mbagħad bekk tkun tista' tifhem
Mbagħad bekk tista' tifhem. Fl-imbigin mal-qaddisin kollha, x'inhu l-wisa u t-tul, l-għoli u l-font tal-imħabba ta' Kristu. U bekk kun tista' taraf din l-imħabba ta' Kristu li tisboq li tmur lin li hija ogħla minn kull erf biex jimtlew bil-milja kollha tal-la. Ħanaqralkom dik il-tliet versi bl-Ingliż bl-Amplified. U ħanamilkom translation ukoll. Verse 17. So that, mela din hija talba ta' Pawlu, Christ may dwell, jammar. Kristu jammar f'qalbek. Permezz tal-fidi, through your faith. And that you, having been deeply rooted and securely grounded in agape, in the Father's love. Li inti tkun verament imħawwel l-eruq tiegħek fil-fond, fil-pedament, b'mod sikur imħawwel fl-imħabba tal-Missija. To be fully, għax once li inti tkun hekk, you will be able to fully and capable of comprehending li mbagħad b'hekk biss inti tista' verament tifhem mal-qaddisin kollha, God's people, do it, il-wisa, the length, it-tul, the height, l-għoli, and the depth u l-profondità. And listen to this, and the height and the depth of his love, fully experiencing that amazing, endless love. Fully experiencing that amazing, endless love. Kulħadd jgħid experience. Darba meta sifirt u ġejt barra minn Malta, kif tidħol fl-airport ma nafx hekk għadix hemm, kien hemm poster kbir. Seta kien jirrappreżenta River of Love. You've heard about it, now experience it. The Medina experience. Now you know about Jesus, now experience his love. Da il-bniedem li verament jiġi trasformat, mhux dak li jaf l-imħabba tal-Alla, imma dak li esperjenza l-imħabba tal-Alla. Alleluja. U l-imħabba ta' missier, l-imħabba ta' missier, fil-Grek hemm żewġ ismijiet, pater, li minna tiġi l-kelma pastor, pater u abba. Il-pater għal-kemm huwa missier huwa dak li għaxa tafaż-żerrija għamel it-tfal. Il-abba huwa dak li għandu relazzjoni intima li ġejja mill-qalb li julidu jsejħulu abba, daddy. Ġesu ġi biex jiena u inti nesperjenzaw li dak li Ġesu fl-eternità kien maddas fih. L-imħabba tal-Missija. Halleluja. Gloria għal mulej. L-imħabba tal-Missija. U hawnhekk qed jgħid din hija importanti. Hawnhekk qed jgħid Pawlu bir-revelazzjoni tal-Ispiritu Santu, jekk inti qatt ma tesperjenza l-imħabba tal-Missija, ma tistax tifhem xi tfisser tkun Kristjan. Ma tistax tifhem kif inti tħobb il-ħukk u l-oħtok. Ma tistax tifhem ir-rikkezzi u l-għana li hemm fi Kristu. Għax jekk inti tkun imħawwel sew f'din l-imħabba tal-Alla l-missier, mhux bil-biskun tafa imma li verament esperjenza u mbagħad tibda tifhem. Kif tista' tħobb il-żewġek, kif tista' tħobb il-martek, kif tista' tħobb il-ħuk, kif tista' tħobb l-oħtok, kif tista' tħobb il-għadu. Il-Kristjani dnub wieħed għandhom ma daqux u għadhom ma esperjenzawx l-imħabba tal-Missija. Niggarantilek millum il-qudiem kull dnub aħseb fuq issa stess. Kull dnub laqat int għamilt.
U kull dnub li qatt int ħatamel taf għaliex? Għax you lacked to experience His love. Many Christians know God loves them. ħafna Kristjani għafu li Alla jħobbu. Imma ftit vera esperjenzaw dik l-imħabba. U Pawlu qed jgħid, not knowledge just based upon knowledge. Isimgħu għax jgħid bil-amplified. Ħanaqraħilkom bil-amplifikat. Vers 17 nerġa'. So that Christ may dwell in your hearts. Iprovaw f'muha bl-Ingliż, ħanmorx nagħmilha translation. Through your faith, mela Kristu jammar fi qalbna permezz tal-fidi. And may you having been deeply rooted and securely grounded in love, ftakar il-pedament, jekk il-pedament, ir-roots, l-eruq mhumiex tajba laqas is-siġra l-komplement ma tajba. Be fully capable of comprehending with all the saints, God's people, the width and the length and the height and the depth of His love, and fully experience that amazing endless love. And that you may come to know practically, through personal experience, li jintom issiru tafu fil-mod prattiku, verament b'esperjenza l-imħabba ta' Kristu li l-fuq ħafna iktar minn kwalinkwa arfin u informazzjoni. Ismaħħa xi bl-Ingliż. To know practically through experience, personally, the love of Christ, which far surpasses, lismawa, mere knowledge. Without experience. That you may be filled up through all your being. Ħalli intom tkunu mimlija mal-inti tiegħek to all the fullness of God. Għal-offol kollu sħiħ tal-Alla. So that you may have the riches. Da kollu bbażat jekk inti esperjenzajt il-Alla. Jekk ma nesperjenzax l-imħabba tal-Alla l-missier. Mhux qed ngħidlek għax inti esperjenzajt xi miraklu jew xi fejqan. Mhux għax inti esperjenzajt barka. Ftakar, fit-Testament il-qadim kienu jkollhom ħafna barkijiet. Però qatt ma esperjenzaw il-Alla bħala missier. Mirakli fit-Testament il-qadim raw ħafna mill-Kristjani raw illum il-ġurnata fid-dinja kollha. Però qatt ma kienu esperjenzaw l-imħabba tal-missier. Għax l-imħabba tal-missier jisimha Ġesu Kristu. Dak huwa l-espressjoni eżatta tal-missier. Halleluja! Halleluja! Illum it-tifel tiegħi għalli xi ħaġa li mhux ma nafix ta'. Imma it's nice when your own son preaches to you at the age of 8. Xi ħaġa sabiħa meta b'in excess ta' 8 snin jipritka għalek. U kważi jgħid, u ngħid l-istrument kemm ipritka tajba di. Imma llum it-tifel għalli meta nagħmel xi ħaġa ħażina, għalli immur fil-kamra għax nibda nħossni ħażin. U nibda jgħid, ma misniex għamilt hekk għax kieku Ġesu ma jagħmelix di. What would Jesus do? Aħwa. Hija frażi żgħira. Naf li uliedi huma msejħin. Naf li Alla għandu idejja fuq uliedi. U tnejn huma destinati għal affarijiet kbar, greatness in the kingdom. And so are you if you believe it. And so are you for sure if you experience His love. Jekk tesperjenza vera l-mħabba tal-missier ma tistax tibqa' l-istess. Impossible. Impossible. Imma kif teġixxi? Għax meta tesperjenza l-imħabba tal-missier, l-espressjoni tiegħek tkun Ġesu Kristu kontinwament. Ġesu Kristu kont. Għax Ġesu huwa l-espressjoni eżatta tal-missier. Lut kapitlu 1 vers 3. Halleluja. Grazzi mulej. U hawnhekk taf x'qed jgħidilhom lill-Kristjani? Qed jgħidilhom Kristjani. Issa daw qed jitkellem ma' Knisja ta' Efesu. Ma' Knisja ta' Efesu kienu knisja kbira, knisja mimlija imsawba bid-doni tal-Ispiritu Santu. U qed jgħidilhom Kristjani. Jekk tikber fi Kristu u fil-milja ta' Kristu, id-doni tajbin. Imma mhux dak ikabruk. L-arfin tajjeb, imma mhux dak li ħajkabrek fil-bniedem ta' ġewwa biex tixbaħ iktar lil Kristu. Imma dak li ħajkabrek l-eruq iridu jkunu imwaħlin, iffundati fuq l-imħabba tal-Mesiħ. Halleluja.
Fil-Ktieb tar-Romani kapitlu 8 marwen. Skrittura li intom ħafna minnkom tafuha. Għaliex din l-imħabba hija daqshekk importanti? Għaliex hija importanti li jiena bħala Kristjan nesperjenza l-imħabba tal-Missier? X'inhi hija din l-imħabba? Agape of Abba. F'passaġġ minna f'Mattew kapitlu 11, Ġesu jgħid, intom missijiet ħżiena wkoll tafu tagħtu għatijiet tajba lil-uliedkom. Kemm iktar Alla l-Missier. Għalhekk jiena 100% convinced kull ċellola li hemm ġo ġismi sewwa li Alla mhux ħajmarradni, mhux ħajqridni, qatt ma ħajġa kontra tiegħi, taf qatt. Issa, dejjem inħossa le. Imma l-Kristjan ma jimxiex bil-ħass. Tista' tiklu l-ħass imma qatt timxi bih. Amen. Il-Kristjan irid jimxi għalhekk dil-ġimgħa kien hemm quote li mhux għax ħadd ma jafata, imma xi kultant tajjeb li trid tiġi minfakkar. Kienet Hagin kien hemm il-quote, għal inti ma tistax ikollok ħajja ta' talb b'saħħitha jekk inti ħajja ta' talb tiegħek mhijiex mibnija fuq il-kelma. Għax jiena u inti, jiena it-tifel tiegħi meta jiġi għandi u jitlobni xi ħaġa, qabel ma talabni xi ħaġa sar jafni. Allura t-talb ħafna mill-Kristjani huwa bbażat fuq formola milli fuq esperjenza. I tried that faith thing. Min jitkellem hekk? Da miskin għadu qatt esperjenza l-imħabba tal-Missier. Għax kieku laqqas qatra ta' dubju ma jidħolhom il-pedamenti ta' moħħu li Alla l-Missier ma jixtiequx jinħeles, ma jixtiequx jinbierek, ma jixtiequx jirrestawrat, ma jixtiequx liberat. Għax Alla l-Missier imħabba biss jafjati għax natura tiegħi huwa imħabba ta' Missier. Halleluja. Il-fidi aħna meta kienet tlieta? Jew il-ġimgħa l-oħra nsejt il-weekend. Aħna tkellimna fuq dawk tkellimt fuq it-tama bħallhom ġimgħa jiena. Dawn huma tlieta li jibqgħu. Il-fidi, it-tama u l-imħabba. Imma l-iktar l-imħabba. U li ma tip l-imħabba tal-Missier. Li ma tip ta' mħabba. L-imħabba ta' qed inħoss xi ħaġa lejk, u mbagħad kif nara xi ħadd ieħor qed inħoss xi ħaġa lejk dak. Ma tistax taqsam dak il-ħass kollu qalbi. Għattifmu? Għalek meta jina u inti darba kienet Hagin kien għalek u naqbel miegħu 100%. Mhux għax għalaw għax hekki il-verità. Meta l-Kristjan jidneb dejjem jidneb fl-erja tal-imħabba. Dejjem. Jew l-imħabba lejn Alla, jew l-imħabba lejn uliet Alla. Għaliex Kristjani jagħtu bejnietom. Għaliex Kristjani jaqtlu lil xulxin bil-sienu. U mela ma hemm skritturi fuq l-sin, turru nista' ngħidlek blamment. Ngħidhomlek blamment riqed anzi. Ma mhux dik. Dak kull ma huwa knowledge. Ma once li esperjenza l-imħabba tal-Missier. Il-sienek jintrabat. Għax jekk ma jgħidix ma tistax tisma' lill-Missierek tal-Eterni jgħidha, għas tista' tgħidin. Għax Ġesu kiex qal, jiena ngħid biss dak li nisma' lill-Missieri jgħid. Għejd li fejn xi darba Ġesu ċaħħad lil xi ħadd li ġie għandu. U Ġesu kienet jopera taħt patt antik. Issa t-operaw f'patt ġdid, kreazzjoni ġdida, f'persuna, Kristu nnifsu. F'Romani kapitlu 5 vers 5, morru meditaw dik l-Iskrittura. Titkellem fuq it-tama, titkellem fuq il-fidi. Però mbagħad tgħid hekk fuq l-imħabba. Tgħid u l-imħabba Alla l-Missier ġiet imsawba f'qalbna. Permessa l-Spiritu Santu. Għalhekk qed ngħidlek, Ġesu x'qalilna f'Ġwanni kapitlu 15. Jekk tħobbni inti tabdini. Però qabel ma qalilna nħobbuh, x'qalilna kemm iħobbna.
jekk murara s-sekwenza tal-Bibja. Alla ma ġiex jgħidlek isma' jħobbni. Int min int? Int dak li qatlet it-tifel, int dak li ħadd lill-ommi, int dak li ħadd lill-mama. Le. Alla l-ewwel jirrevela l-imħabba tiegħu. Ipoġġi l-imħabba tiegħu stess fik u jgħidlek minn dik l-istess ħajl l-imħabba ħabni. Għalhekk tgħidlek is-Skrittura li l-imħabba tal-missier ġiet imsawba f'qalbek. Titngħidlek għaliex? I'm going to blow and burst all our prideful bubbles because we can't. You and I do not know how to love. Jina u int ma nafux nħobbu. Gordon ġemmaċa ma jafx uħobb. Hija l-imħabba biss tal-missier ġo fija li tqanqal fija ħnina, kompassjoni, tjubija. Il-bniedem għar minn annimal. Il-bniedem għar minn annimal. Bniedem tagħmlu xi ħaġa u jibqa' sakemm jibqa' biex ipattilek. Annimal ma jagħmilx hekk. F'dan żmien tal-COVID, għax hekk qed jiġi msejjaħ, taf li madwar id-dinja ħafna għadu ġewwa, ingħalqu ġewwa, ħafna karozzi ma saqux, ħafna dajjes ma baħrux, ħafna aeroplani ma tarux. Dejtu dindunaw fuq il-news u fuq il-channels tal-YouTube kif in-natura bdiet tuħna għarruħ. Jekk trid id-dinja tagħmel l-ġenna tal-art terġa' neħħi l-bniedem min-nofs. Għalhekk Ġesu kellu jagħmel kreazzjoni ġdida. Tifhmu? Il-bniedem għanejlekom meta inti toqgħod tarbel u tara kemm verament Ġesu jitkellem is-sew li għandha tkun ovvja. Imma kemm verament Ġesu jitkellem sew. Għax jiena u inti bħal missierna nafu nagħmlu. Noqtlu, najru, nitġildu, nintbadu. Missierna d-demonju. Għalhekk kellek titwieled minn Alla l-Missih biex tieħu n-natura tiegħu, biex tibda titgħallem tħobb bħal ma jħobbu, titgħallem timxi fil-ħnina bħal ma jħennu, biex minflok testendi ġudizzju għax testendi ħnina, għax Alla jgħid li l-ħnina trionfa fuq il-ġudizzju. Għalhekk il-mulejdina la tiġġiddikaw xi xulxin, għaliex? Għax jiena u inti naraw biss il-qoxra, Alla jara l-qalb. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ir-revelazzjoni waħda mit-talba ta' kuljum. Ma ngħidix kważi kuljum għax ninsa. Imma ngħidha regolari. Itolbu di, wara kollox mhux Pawlu qalilhom talab għalihom, wara kollox Pawlu talab għalihom. Mulej tieni revelazzjoni tal-imħabba tiegħek lejja. I'm about to set you free by His grace bil-kelma tiegħu stess. Jekk kienu inti u jien naslu f'livell matur ta' revelazzjoni tal-imħabba tal-missieralija, tieqaf titlob għal fejqan. Tieqaf titlob għal ħelsien. Tieqaf titlob għal flus. Tieqaf tħabbir rasek minn fejn ġejjin ħajtħallsu l-kontijiet. Daw l-affarijiet il-pagani għamluhom. Imma intom ma tafux kemm ħobbkom il-missier. Mattew 6 kollu morru ora. Ġesu qed jgħidilhom fuq l-imħabba tal-missier. Għalhekk jaħasal fejn tħabbru raskom għal għada. Ti taħsebx li Alla l-missier ma jafx li għandek bżonn tiekol għada? Ġesu x'qed jgħid fuq Mattew kapitlu 6. Alla ħobbok. Ma mħabbok mhux minħabba kif tħobb inti da. Għandna qasbdejna. Għalhekk din Pawlu jgħid di siru għafu. Ftakar Pawlu kien bniedem iebes. Pawlu kien bniedem kattif. Pawlu kien bniedem li jaqtalek rasek f'ħakka tajn. Speċjalment jekk tgħid Jexua. Naħseb jitkollok ċertu ħdura f'qalbek biex tagħmelhom dawn l-affarijiet.
Jiena ma nafx Kristjani li vera huma Kristjani jagħmluhom dawn l-affarijiet. Il-ħażin vera irrid ittoboda il-Bibja tgħidlek min iħobb il-Alla jobod il-ħażin. Sewwa, imma biex inti tara nies qed isofru, immaġina inti qed tara ġuvni miskin, x'kien jismu l-ewwel martri? Stefnu. Qed iħaġruh miskin, min jaf forsi jommu qed taraħ Rabbni ħassa kif qed qatluh u Sawlu qed jafraħ. Qed imut ħasra, ħilet ħallihomx. Komplitu. Ara ħasa dem kif farkulu wiċċu. Tkollok il-ħdura biex inti tieħu pjaċir dawk l-affarijiet. Titkollok in-natura ta' missierek id-demonju. Imma in-natura tal-missier x'jagħmel? Tas-sema. Jekk li kieku kelli nikteb ittra, niktibha eżattament bħala Efesin nerġa'. Għax hija dik li l-Kristjani għandhom bżonn. Ġesu taf x'qal. L-ewwel net jien ħabbejtkom. U kif ħabbejtkom hu? Taf kif ħabkom il-missier? Bħalma Alla ħabb lili. Hekk ukoll iħobb lilkom. Ħansa jasikom mistoqsija. Minn dawn huma affarijiet timmeditom ta' xi darba Alla l-missier ċaħad il-Ġesu minn xi ħaġa. Come on boys. Come on girls. Qed nitalmu fuq ir-revelazzjoni tal-imħabba tal-missier. Ejli fejn xi darba Alla lil Ġesu qallu le mhux għalissa. Le mhix ir-rida tiegħi. Ġesu qal, itolbuh biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Għax bħalma l-missier ħab lili, hekk ukoll ħab lilkom. M'għandix għalfejn nitlob għalikom jiena. Tista' titolbu indirett għax daqs kemm iħobb lili. Qed tifhmu? Mela meta jiena u inti nimmissjaw it-target ta' xi ħaġa, mhux tmur ma fiha xejn li taqra ta' kodba x'inha naqra ħafna kodba u għamil studi u ma tiqafx. You know what's the best? Sib rokna. Sib kamra. Sib busket, sib whatever, closet, jekk jista' jkun ma jkun hemm kalzetti jintnu fih. So, sib umur għajdu missier għatini revelazzjoni tal-imħabba tiegħek lejja. I guarantee you, every cell in your body will become divine. Hallelujah. Hallelujah. Morru fi ktib Romani kapitlu 8, semaw xedaj. Romani 8. Gloria li jek missi għaddis. Skrittura li intom tafuha sew, aħna nafuha sew, għalmenu nafu bija sew. Daw kolla vers 14 li jmexxihom l-Spiritu talla u mawli talla. X'tip ta' spiritu? Meta ibni jiġi fuq jiena nirringrazzja Alla għandi relazzjoni tal-ġen ma' żewġ wliedi Ġożaja u Mikajas. U nilabu flimkien u nuża disċiplina wkoll magħhom. Nuża. Fatti mhux ħan nidħol fuqha, ma biex insemmilkom passaġġ wieħed. Jekk Alla l-missier uħobbok u taf l-imħabba tiegħu, tibżem id-disċiplina tiegħu inti kieku? Mela bħalma tgħid fl-ewwel Ġwanni kapitlu 4. Mela min jibża minn Alla għaliex għax għadu ma esperjenzax l-imħabba tal-missier. Taf li jekk tgħid l-Iskrittura? Tgħidlek min jibża taf għaliex għax għadu ma esperjenzax l-imħabba tal-missier. U liedi anka fejn ġieli kont ibes magħhom biex inżommilhom naqgħod disċiplina, ovvjament tfal huma bħal kull bniedem ma jkunx ittrenjat jippruvaw jitilgħu fuq rasi. Però qatt ma beżgħu jesqu lejja. Kontinwament janquni, jħobbuni, busuni, jaqbżu fuqi, jgħidu, speċjalment Mikajas, ħin kollu, ma tgħaddix 5 minuti. I love you, Daddy. Jerġa', Daddy, I love you. I'm telling you hundreds of I love you every day. U xifti tilu saqsejtu, għetlu isma. Għetlu, kif tħossok? Listen, l-erf talla b'tarbija. Għetlu, kif tħossok meta jena nkun naqra jibes, mija kun zomlok? Għalli, I know you're doing it for my good because you love me. Kiku l-Kristjani kolla bis jaqbdu bis, dik bis, il-revelazzjoni dik bis. Jekk il-pastor tijak li inti taf li ħabbek
Mhux bħalla l-missier, għax jiena minix ħalla l-missier, m'għandi l-imħabba tiegħu wkoll fija, u qed nikber fija kont. U allura x'ġebbilek naqgħod nintek. Sabadu ġiħobni pastor, issa qalbi. Ir-relazzjoni tagħna hija mibnija fuq l-imħabba talla. Meta missieri ħatafni meta kon żgħir u kelli bżonna. Ma ċejjara missieri kemm issa ħada kontra tiegħi. Le qatt ma ddiet li mill-kurturi ta' rasi x'imkien missieri ħada kontra tiegħi. Għalhekk qed ngħidlek jekk jiena u inti ħan nimmissjaw f'xi area tista' tkun xi tkun jekk hux adulteru, jekk hux pornografija, jekk hux da, jekk hux serq, jekk hux lob, f'din l-erja ħadd immissja. Inqast li timxi fl-arfin u revelazzjoni talla l-imħabba talla l-Missir. Alla jaf li l-bniedem minn l-imħabba tiegħu huwa void, mejjed, mostru. Isma' vers 14. Daw kollha li mexxihom l-Ispirtu talla huma wlied Alla. Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu jwaslilkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża'. Il-Kristjan ma jistax jibża. Imma irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minkom li ulied adottivi. U biha aħna nistgħu ngħidu Daddy, Abba, Papa. Dan l-Ispirtu jixel flimkien ma l-Ispirtu tagħna li aħna ulied Alla mhux id-dinja. Fil-ġimgħat li ġejjin irrid inqalleb il-Bibja. Irrid naqla skritturi li ċertu affarijiet ħadnihom fuq granted x'qed jgħid Alla. Meta mhux qed narawhom mhux verament kif qed jgħid Alla. Però l-ewwel iridu nibdew mir-revelazzjoni tal-Missih, tal-imħabba kbira tiegħu. U ħanejdlek, fil-Grik taf xi tgħid, eżattament dak jgħid bl-Ingliż, li qatt minn dak ħatasal li ħadkun taf kollax hija bla limitu. Però ħantikom stampa żgħira fejn Alla darba ġera. Morru fil-Ktieb tal-Luqa. Luqa. Hallelujah. Ġili rajtu l-Alla jiġri. When God ran. Isma' għadi. Luqa kapitlu 15. Isimgħuni għalhekk l-Iskrittura tgħidlek l-arfin inefħek. Imma l-imħabba li ma tib. L-imħabba tal-Messier, l-agape tibnik. Isimgħuha l-arfin ineffaħ lilek personali. Imma l-imħabba tibni lil ħadd ieħor. When it's about knowledge, it's about me. When it's about love, it's about others. God's love, the Father's love. Hallelujah. Gloria al Mulej. Kif aħna, how can Christians truly love one another? Kif nisaw aħna Kristjani nħobbu verament lil xulxin? Jekk mhux verament l-ewwel ikonna r-revelazzjoni ta' kemm jiena maħbub. Mingħand Alla l-Missih. Ikolli revelazzjoni ta' x'għandi ġo fija. X'irċevejt. Halleluja. Jekk kemm poplu fid-dinja. Ħanejdilkom bil-Ingliż, mbagħad ngħidha bil-Malti. Bħal waqt li kont nipprepara dal-messaġġ illum din hija quote li ġietni fl-ispirtu tiegħi. Christians ought to be of all people in the world not necessarily the most knowledgeable but the most lovable. L-Kristjani għandhom mill-poplu kollha tad-dinja ikunu mhux bil-fors u neċessarjament l-iktar nies li jafu, imma l-iktar nies li jħobbu. Halleluja. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. Alla ma salvax id-dinja bl-informazzjoni. Alla l-Missir salva d-dinja bl-imħabba. Jekk inti għandek żwieġ li tissalva, hija bl-imħabba tal-Missir. Jekk inti għandek relazzjoni ma' ħuk li tissalvaħħa,
hija bl-imħabba tal-missier. U ħanejdlek, l-imħabba tal-missier mhix rigward int, imma rigward ħuk. U rigward oħtok. Because love is not self-seeking. The Father's love is not self-seeking. L-ewwel Korintin 13 kollha morru qrawha. Luqa 15. Halleluja. Grazzi Ġesu. Luqa. Vers 11. Għalilhom ukoll. Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Iż-żgħir qal lill-missier, missier għatini s-sem li jmissli li mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Mhux ħanidħol fid-dettall, imma ħankompli. Ma kienux għaddewis ġranet meta żgħir sar jew ġema kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbijat u hemmhekk berba' ġidu kollu fil-ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż u bagħtu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla żaqqhom qar bil-ħarrub li kienu jiklu l-ħnieżer imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal. Meta ma tafx għandek tagħmel, idħol fik innifsek u waħseb u medita. Kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobs bix-xaba. Isimgħuni aħwa. Kulħadd jgħid lavrant. Ħares il dak taħdejk, għidlu dak mhux qed jgħid għalik. Issa ħansaqsik mistoqsija. Jew ħanejdlek ħaġa ħa. Il-lavrant ukoll għandu bix-xeba. Ħanerġa' ngħidilkom di. The servant or the slave, even the slave has an abundance with God. The slave is the ones before Christ came. They are those who are under the law. Min huwa il-qaddej l-iskjaf? Jina inti aħna nsejħu qaddejja? Ovvjament aħna uliet li naqdu. Hemm differenza. Imma aħna maħniex qaddejja. Aħna uliet. You know, I'm a son of the Most High God. And I call him not Jehovah Rapha, Elohi, Almighty God, hallelujah, Elohim, Alpha and Omega. I just call him Daddy. Meta tifel tiegħi jiġi fuqi, ma jgħidli, oh, senior pastor of River of Love, founder and initiator of Nations for Christ Ministry, oh, anointed one, Omega, oh, good-looking, handsome man. Ma jgħidli xejn minn dan. Jgħidli, Daddy, that's it. M'għandi xejn kontra l-ismijiet Alla, għax kollha għandhom revelazzjoni. Imma l-ikbar waħda li ġiet mogħtija lilek hija Abba, Missier, Daddy! Alleluja! Glorja lilek, Missier. Dak, f'dik ir-revelazzjoni jiena u inti rridu nikbru. Mhux El Shaddai. Praise God, nice name. Allah li he's the more sufficient, the abundant one, the all-sufficient one. Li ma jonqosok xejn miegħu. Imma vera, he is El Shaddai. He was El Shaddai to you before you were born again. Kont taf di. Taf li kien El Shaddai għalik qabel ma twilit mill-ġdid. Imma meta twilit mill-ġdid sar issa papa. Qabel kont għaddej u anke waqt li kont għaddej xtejt l-Isprittura f'Mattew kapitlu 5. Alla wani anke mal-midneb. Aħseb wara ma ulidu. Alla wani ma min jisħtu, jajru, iwaħħal fih kontinwament. U għani. Għandhom ikel b'abbondanza. Lani. Il-qaddej. Dak li għaddu taħt il-liġi. Dak li għaddu għatma esperienza Kristu. Alla wani ma d-dinja. Mela taħseb li d-dinja tieħdu dak laħqhom. Aqbad kamp wieħed minnhom biss. Dawk li qed jitraffikaw it-tfal
jabbużaw bihom. Għattawhom biċċiet biex ibiħħuhom. Listen, do not try to understand God's Father's love. But He's still merciful. No, I don't understand. No. Imma nistgħu nibdew nifhmuha jekk titwieled mill-ġdid. Għax imbagħad hu stess tikġo fik l-Ispirtu Alla il-Missier li permezz dak l-istess Ispirtu tista' instess taraf u tarfu bħala Abba. Għalhekk inti ma tistax tħobbu lil Alla minn l-Ispirtu Santu ta' Abba. Inti ma nistax nħobbuh lil Alla. Ma tistax. Ma tafx kif. Ma għandekx il-kapaċità li tħobb l-Alla int. Għas il-lajrek, aħseb għax ħadd li ma tarax. Halleluja. Ħankomplu. Il-qaddejja għandhom, il-lavranti għandhom, il-missier għandu għalihom ħobż bix-xaba. U jien qiegħed immut bil-ġuħ bħala iben. Kemm hawn fil-Galatin kapitlu 4 tgħidlek ħafna ju mawliet għadhom jaġixxu bħala skjavi. Ħanqum murant missieri u ngħidlu missier dnib kontra s-sema u kontra tiegħek. U ma jisħoq li iżjed nissejjaħ ibnek żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Kemm il-darba inkluż jien nidneb nagħmel xi ħaġa, nagħmel xi barbuljata u nibda nħossni ħażin ma jisħoqlix mulej. Kemm minnkom ġew ħasejtkom? Ġieli qalilkom xi ħaġa Alla jgħidlek vera ta' ma jisħoqlekx. Hawn xi ħadd qallek hekk Alla? Ara mela ma jitkellimx. Le. Għalejlek, inti ibni. Kont nistennik. Halleluja. U telaqant missieru. Iżda kif kien għadu l-bot. Missieru lemħu tħassru id-anqalb kompossjoni leħ. U bġirja! Hawnhekk fejn Alla ġera. Waħda mar inxteħed fuqon u bissu. U missieru qallu ibni. Ma qalux għaddej. Dribt u t-tifel għallu missier. Dribt kontra s-sema u kontra tija. Ma jisħoq li xiżjed nissejja ibni. Iżda l-missier għallu u għalli għaddej tiegħu. Isaw. Ġibulu l-izbaħ libsa u xiddulu xidwilu. Libsulu ċurket. Reġa taħlura l-istat tiegħu li kien tilef li kien dejjem tiegħu qatt ma ħadulu l-missier dejjem kien tiegħu. B'seba' u s-sand li f'riġleh ġibu l-oġġa li msemmi noqtluh ħaniklu nagħmlu festa. U l-mullej l-missier qallu ibni. Qallu jiena qatt ma ħabbejtek għax inti kont taqdi f'dari. Jiena ħabbejtek qabel ma bdejt taqdi. U l-imħabba tiegħi mhijiex ibbażata fuq il-performance tiegħek lejja. That's where the devil play with your mind. Taħseb li għax int żbaljajt jew inti m'għamilx dak li Alla biex taħseb li Alla waqaf iħobbok. Qatt ma kien iħobbok fuq x'għamilt int. Qatt ma kien iħobbok għax int għamilt xi ħaġa tajba. Għalek, in English it's better, his love for you is never based upon your performance. Never. U għalek għala l-missier qatt ma ċaħat lill-ibnu. Lill-ibnu. Kulħadd jgħid lill-ibnu. Lill-ibnu. Kemm hawn xi ħadd tagħmel bħal dal-iben li mar mal-prostituti, berbaq kull ma kellu, ħadd droga, telaq illu lidu, telaq il-misieru. Kemm hawn minnkom għamel xi ħaġa hekk?
Alla xorta jiddu seħlej. Sa nafsi, dik meta kontu twilit miġdijt, għamiltu għek għamil qabel. Wilda miġdijt, għamiltu għek. Imma anka bħala għaddejja xorta kien għani lejk. Infatti, believe it or not, li kum ma kienx għani lejk, għatma tista terzaq lej. Li kum ma kienx għani fil-ħin għalek, għatma staj terzaq lej. Għax, l-iskrittura tejlek l-imħabba u l-ħnina ta' twassalna għall-indima. Il-liġi għatma waslitek lejn Alla, anzi kontinuament bedek minn Alla. Għalek il-grazzja deret meta der Ġesu Kristu. U deret l-imħabba tal-missier. U meta għalhom mux missieri biss, imma għalkom missierkom! Missierek! Missieri wa missierek! Itlob il-missierek! Ma għalhomx itlob il-missieri, għalhom itolbu lil-missierko. Ġi jirrevela Ġesu? L-imħabba tal-missier. U Pawlu jgħid li jiena u inti rridu nikbru u l-Kristjanizmu tagħna jiġi trasformat, irradikalizzat, iktar ma nikbru fir-revelazzjoni tal-imħabba tal-Missier. Ejja nbaxxu rasna. Halleluja. Gloria lilek mola qadis. L-imħabba tal-Missier ma żommx kont kontra tiegħek. L-imħabba tal-Missier mhux ħajqgħod jifakrek fid-dnub li għamilt il-bira. Għalhekk lilek għallek mhux lid-dinja lilek bħala ibnu. Jiena qatt ma nabbandonak. Jiena qatt ma neġħdek. Anke meta inti jonqsok il-fidi jiena nibqa' fid-dil lejk. Hallelujah. Give me some music, please. Kemm hawn min tgħid li pasta jiena għandi bżonn għal xi ħan ngħidilkom għax kollha kemm intom tiddu dollu jdejkom żgur. Inklużin. Ma lejla tgħid li pasta jiena rrid nerġa' lura, I rrid nerġa' lura, I want to come back to my father's house. Għax jgħat il-bot minn għajna l-Missier. Jgħat il-bot minn l-mħabba tiegħu. U l-lum nixin nassigurak li Alla mux għet jukkondannak, mux għet iżomlok il-kontijiet. It's the goodness of God that changes you, not the judgments of God. Għalek l-Iskrittura tgħidlek li jissa għalina li aħna fi Kristu m'hemmx iktar kundanna. Għajna tolbu. Jekk inti l-lejla tgħidli pastor nixtieq nagħti ħajti lil dan il-Alla hekk tajjeb, Missier, Aziz, mimliħnina u mħabba li m'intix ħatifmu kollox il-lejla żgur. U laqqas jekk tgħaddi sena m'intix ħatifhem l-imħabba kollha tal-Missier. Imma almenu kompli jikber fija. U taqafx tikber fija. U ħanejdlek ħaġa. Ħanejd tal-miżżewġin nibda bija. Ħanejd tal-inkom li intom ħbieb. Għalli ħanejd li inkom aħwa. Fejn darsek, fejn ix-xellifa maħuk jew oħtok, ix-xellifa mal-pastor, ix-xellifa mad-djakni, mal-elders, mal-pastors, ix-xellifa ma' xi leader, ix-xellifa ma' xa. L-ewwel m'għandek tagħmel, idħol fik ġewwa u bda medita fuq l-imħabba tal-Missier. U jekk tefhem, u jekk timmedita sew, tresqek biex tagħmel pass lura lejn id-dar tal-Missier. Liben il-ħali mhuwiex liben huwa l-ħali, il-Missier huwa l-ħali. Idħol fi nifsek u bdejt ja ħasra Missieri, kemm ħabbni. Kemm ċħattu, kemm weġġajtu. Però għadu jistennini. U naf li kif ħaniġi lura ħansibu jiġri lejja. Jannaqni. U jlebbisni. Il-biz ġdid.
Zarbun ġdid. Ċurket. U jagħmel festa bija. Baxxu rasna. Tkellem mal-mulej. Jekk hemm messaġġ ta' 2020 u għal-kumplament ta' snin u decades li ħad iridu jgerbu u għadan. Mhux il-fejqan. Da. Mhux il-ħelsin. Da. Mhux il-prosperità. Da. Esperjenza li mħabba tal-Missih. U għarek qatt jonqsok xi ħaġa. ħajtlob għalikom daw kollha li lejl inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. Daw kollha li intom fuq YouTube, Facebook. Min qalbek għid talba warajja, il-mulejt jiżimek. U għid talba warajja, Missi Qaddis. Grazzi ta' Ġesu. Li huwa l-espressjoni perfetta tal-Missih. Għatini revelazzjoni ta' din li maħabba mulej. Naf, bl-arfin naf li jinti tħobbni. Imma sa nixtieq nesperjenza di b'mod personali. Abba Missir. Jina ġejt lura għandek. I'm back home. I'm back to my family. Spiritu Santu. Anqal fija revelazzjoni ta' din li maħabba kbira li dan il-moħ ma jiflaħx u ma jifimx. Ġesu, kun inti s-sit u s-salvatur tijaj. Salvani mulej. Aħfilli dnubieti mulej. Għaxina dnibt kontra tijak. Kontra ħuti. Kontra l-Missir. Abba Missir. Għawnien. Lura fiħdanek. Millum il-qoddim. Jina rrit nammar fid-dar tal-Missir. Fejn il-ġit li intandek għalija. Ma jonqos qatt. Grazzi mulej li inti ħlistni mill-jasar, mill-madmad, mill-mard, mis-saħta. Hekk kif ir-revelazzjoni tal-imħabba tiegħek tikber fija, jien ukoll nikber u nissaħħaħ fil-bniedem ta' ġewwa billi nħalli l-eruq jikbru fil-fond. U bekk insirna fil-milja tal-imħabba fi Kristu. Dan biss nitlob minnek mulej. Kompli, kabbarni fil-revelazzjoni tal-imħabba tijak lejja. Nitolbok minn qalbi fisem Ġesu Kristu. Amen. Daw kollha li jintom edin fuq YouTube u Facebook. Komplu għaraw il-kelma, komplu għbru fil-imħabba tal-Missir. Jekk inti m'għandekx familja fejn tista' tikber fil-mulej, nisidnuk xmara tal-imħabba tal-Missir. River of Love. Kull nhar ta' 4 u ssir fis-7 u ħadd fil-għodu fl-10. U tara kif Alla jħilsek minn dak kollu li għandek bżonn. Pija paċi ma'kom, God bless you, YouTube and Facebook. Għatu għom ċabċipa, eżaħwa.